Il-Kamra tal-Ġeoloġi ta' Malta bdiet kampanja ta' crowdfunding bil-għan li tiġbor biżżejjed fondi biex tressaq l-Awtorità tal-Binji u l-Kostruzzjoni quddiem il-qorti. Il-Kamra tal-Ġeoloġi qed tisħaq li l-BCA qed tinjora l-importanza tal-ġeoloġija fil-kostruzzjoni u qed tpoġġi s-sigurtà pubblika f'riskju kbir. F'kummenti li kien tal-Net News ftit tal-jemilu il-President tal-Kamra tal-Ġeoloġi Peter Gatt esprima d-diżappunt tiegħu meta sostna li bħala Kamra tal-Ġeoloġi applikaw biex ikunu parti mill-Kunsill tal-Bini u l-Kostruzzjoni, iżda din it-talba ġiet irrifjutata. Minkejja li l-irwol ewlieni ta' din il-Kamra u li tagħti pariri lill-industrija tal-kostruzzjoni, il-Kamra qed tgħid li sfortunatament il-ġeoloġi mhux qed jiġu rikonoxxuti f'pajjiżna. Il-Kamra tal-Ġeoloġi qed tipprova tiġbor 3,000 euro biex tħallas għal azzjoni legali li titfa' pressjoni fuq il-BCA biex tirrikonoxxi lill-ġeoloġi. Din il-crowdfunding tfadlilha xarejn oħra biex tilħaq il-mira tagħha. Fejn jidħol l-aspett ta' sigurtà pubblika, il-Kamra spjegat li fl-aħħar 10 snin ikollassaw numru ta' binjiet uħud li waslu wkoll għal imwiet. F'kummenti li Times of Malta, il-Kamra tal-Ġeoloġi tenniet li jridu jipproteġu lin-nies u lil djarhom minn perikli li jistgħu jiġu evitati u minn żviluppaturi li ma jsegwux ir-regoli tas-sigurtà. Il-Kamra saħqet li mingħajr konsultazzjoni xierqa u li jekk ma neħdux ħsieb il-materjal tal-bini, fis-snin li ġejjin Malta tista' taffaċċja aktar tnaqqis fl-istandards tas-sigurtà fis-settur tal-kostruzzjoni li kapaċi waslu għal iktar inċidenti.